Mulej iftaħli xoftejja. U fommi xandar it-tifħir tijek. Niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija, nifirħu u nfaħru l-mulej. Niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija, nifirħu u nfaħru il-mulej. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ il-blata s-salvazzjoni tagħna. Ners quddiemu bana trat il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija, nifirħu u nfaħru il-mulej. Għax Alla kbir u il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fideħu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħra xu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija, nifirħu u nfaħru il-mulej. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu, arku btejna qudiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna, u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija, nifirħu u nfaħru il-mulej. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija, nifirħu u nfaħru il-mulej. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisa lu jienet qalbhom ħasra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija, nifirħu u nfaħru il-mulej. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija, nifirħu u nfaħru il-mulej. Mit-tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija f'jum is-Sibt. Verġni mbirka li bimħabtek isek kewba tiddifloli, fuq dill-art għatina msejkna inti lajn tal-ħajja u t-tama. Sitt ħanina u kbira tagħna, inti tista' tmiss qalb ibnek, hekk li hu jismana dejjem jekk nitolbu b'tama sħiħa. Bitjubitek tersaq lejna qabel nersqu lejkom ħelwa, u kull waqt issawa fuqna dak li hu taġid għalina. Kbir u l-ġieħ li xteret fuqek, daqshekk kbir il-ħniena tiegħek, inti l-ġabra ta' kull tieba li l-ħolkien u moni bija. Lill-Missier ħanin infaħru lill-Ispirtu Santu libnek li bħal blibsa kollha ġawar taġmil kbir żejnuk bil-grazzja. Amen. Amen. Inxandru fil-għodu tiba tiegħek mulej u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Tajjeb li nfaħru l-mulej li nannu lill-ismek inti loli. Inxandru fil-għodu it-tiba tiegħek u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Fuq l-10 kordi u fuq l-arpa u bid-daq taċ-ċetra. Għax inti mulej ferraħtni b'emilek, għal emili dejk jinnanni bil-ferħ. Kemm huma kbar mulej l-emejjel tiegħek, kemm huma għolja ħsibijiet. Il-bniedem bla moħħ ma jarafhomx u li blaħ ma jifhimhomx. Imqar jekk iħaddru bħal ħaxix il-ħżiena, biwardu daw kollha li jagħmlu l-ħażen. Il-koll qatt jinkerdu għal dejjem, imma inti mulej għal dejjem floli. Għax l-edewwa tiegħek mulej, l-edewwa tiegħek jintilfu, jitferxu daw kollha li jagħmlu l-ħażen. Imma lili dak żgendu ssaħħaħtni, żejti fuq sawwabt li fuqi. Għajnejja jaqgħu fuq l-edewwa tiegħi, widnejja jisimgħu bit-telfa tal-ħżiena li qamu għalija. Il-bniedem ġust bħal palma jħaddar, bħal ċedru tal-Libanu jikber. Imħawlin f'dar il-mulej, iħadru fil-btiet tat-tempju ta' Alla tagħna. Sa fiex juħitom il-frott jagħmlu, kollhom ħajja u ħdura. Biex ixandru li ġustu il-mulej blata tiegħi, u ebda ma jinsaf fih. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Inxandru fil-għodu it-tiba tiegħek mulej u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Għarfu l-kobor ta' Alla tagħna. Għatu widen smewiet għas-se nitkellem, ħatisma l-art il-klim ta' fommi. Ħajinżel talimi bħax-xita
u klimi bħal ktar tan-nida. bħal irxiex fuq raba jħaddar, bħal bexxa xita fuq il-ħxejjex. Jien isem il-mulej sen xandar għarfu l-kobor ta' Alla tagħna. U l-blata tagħna perfett emilu, u ġusti triqatu kollha. Ta' kemm tu Alla u ma jkarrakx, u Alla ġust u sewwa. Ġibu ruhom ħażin miegħu, mhumiex iżjed ulidu, minħabba l-għajb tagħhom kull u tawix dan in-nisel. Mela hekk lil mulej ta' fuqulu, ja poplu iblaħ u bla aqal. Mhux hu missierek li nislek, li sawrek u għamlek poplu. Ftakar fil-jiem ta' dari, is is-snin iż-żmien li gerbeb. Staqsil missierek u jurik li xjuħtijek u jgħidulek. Meta Alla luli ta' il-ġnus artijietom u firet il-bnedmin minn xulxin. Għata l-limiti tal-art lill-popli, skont il-għad ta' uliet Alla. Imma sem il-mulej u l-poplu tiegħu, Ġakob il-wirt li messu. Fart imwarba ma risibu, f'deżert waħxi u bla nies. U qatt madwaru u għalmu u ħarsu bħal ħbub għajneħ. Bħal malajk tal-bejt tat-tajjar u tisseqqer fuq il-frieħ tagħha. Hekk huwa il-ġwienaħ firex ħadu u refgħu fuqhom. Il-mulej waħdu kien il-mexxej tiegħu, ma kellux miegħu Alla barrani. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għarfu il-kobor ta' Alla tagħna. Kemm hu kbir ismek mulej fl-art kollha. Mulej sittana, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Int kiet is-sebħ tiegħek il-fuq mis-smewiet. Int li s-sebħ tiegħek jannieh fomm it-tfal u trabi tal-ħalib. Int li bnejt sur kontra l-edewwa biex iġġib fix-xejn il-għadu u l-minikum kontri. Inħares lejn ismewiet emil subajk, il-qamar u l-kwiekeb li jint qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih? Bin il-bniedem biex taħseb fih? Ftit inqas mill-Allat għamiltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu. Kettu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Kollox taħt riġlejk ketlu, in-naċ u l-bakar kollha sal-bejjem tax-xari. La safar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li jterraq fil-baħar. Mulej sittana, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Kemm hu kbir ismek mulej fl-art kollha. Meta waslet il-milja ta' żminijiet, Alla bagħat lill-ibnu imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi, biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikollna l-adozzjoni. Wara t-twelid Marija bqajt verġni bla mittifsa. Wara t-twelid Marija bqajt verġni bla mittifsa. Alla idħol għalina. Bqajt verġni bla mittifsa. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Wara t-twelid Marija bqajt verġni bla mittifsa. Imbirka int verġni Marija mill-mulej Alla loli, aktar minn nisa kollha tal-art. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġi jżuru jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David qaddej tiegħu. Bħalma kiwiet fil-modi, fomm il-profeti qaddisin tiegħu. Biex jisalvana mill-edewwa tagħna u minn iden dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef il-Abram missierna li jatina li meħlusin minn idej l-edewwa tagħna naqduh bla biżam. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu traqatu. Biex tarra fil-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatinna mill-għoli żjara ta' xemx tilam. Ħajdawwal il-dawk li jinsabu fid-dlamiet wid-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna
fit-trek taslim. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem ammin. Imbirka int Verġni Marija mill-mulej għall-loli, aktar minn nisa kollha tal-art. Is-Salvatur tagħna xbu jitwilet minn Marija Verġni infaħruh u nitolbuh. Tidħol għalina qudiemek ommok mulej. Salvatur tad-dinja bil-grazzja qawwija tal-fidwa tiegħek, int ħarist minn qabel lill-ommok minn kull teba' ta' dnub. Żomna safja u imbeda mid-dnub. Feddejtana int għamilt lill-Verġni bla teba' Marija, amara tiegħek li żjed qaddisa u santwarju tal-Ispirtu Santu. Għamilna tempju li fih jammar dejjem l-Ispirtu tiegħek. Verb etern intallimt l-ommok tażel għalija is-sem it-tajjeb. Għatina li namlu bħala billi nfittxu l-ikel li saħħaħna għal-ħajja ta' dejjem. Sultan taslim intrit li ommok tkun imtella ħdejk fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Għatina il-grazzja li ħsibijietna ikunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema. Sit is-sema u l-art intqet lil Marija Sultana fil-leminija tiegħek. Għamel li jkun jistħokinna nissieħbu magħha fil-glorja. Ejja issa fiskiet irresqu talbna il-missierna tas-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikkun li trid kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfur il-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. U għalli għafmana bnedmin dajfa biex aħna nagħmlu t-tifkira tal-om qaddisa tal-lam tal-sema meqjuma f'dan is-santwer ta' Pinu. Bl-għajnuna tat-talb tagħha nintrefu miħżunitna u ngħixu ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla u mekejx wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amin. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amin. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr il-Alla.
fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum għedin f'dil quddisa għal-Ruħ Virġinja Radiċ. U l-lum għedin iċċelebraw ukoll it-tifkira tas-saċerdot San Dominku ta' Guzman. U biex nitħejju tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej int għamilt lil San Dominku predikatur mill-aqwa tal-verità tiegħek. Għamel li huwa li jgħin lill-Knisja fil-merti u t-talim tiegħu. Ħajjidħol għalija quddiemek bit-talb qaddis tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fis-saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarem il-ktieb tal-profeta Ħabakuk. Jaqgħu mintix minn dejjem int mulej, mintix Alla il-qaddis tiegħi li ma tmutx. Mulej dan minnek sar biex tagħmel ħaq u sħiħ daqs blata rittu jkun b'kastig. Int għajnejk safja wisq biex tara l-ħażen. Inti ma tiflaħx tħares lejn id-deni. L-għala nies mill-art ħobb tagħti kasom, iżżomm miskiet meta minnu ħażin jibla lil minnu aktar minnu ġust. Int tagħmel il-bnedmin bħal ħut tal-baħar, bħal bejjem ta' fuq l-art, bla sita għalihom. Huma jtallawhom kollha bis-sunnara u wara li ressaqhom biex biek tiegħu jiġborhom kollha bil-konts tiegħu u bekk jitenna u jifraħ. Għalhekk li xbiek joffrilu sakrifiċċju jaħraq l-inċens quddiem il-konts tiegħu għax bihom semmu joktor u iklu ikun aktar utiq. Se jibqa' iferraħ ix-xibka tiegħu u joqtol il-ġnuż bla waqfien. Se noqgħod għassa f'posti, se nibqa' wieqaf fuq it-tron tiegħi, nistenna ħalli nara x'sejjer jgħidli u kif se jwieġeb għall-ilmenti tiegħi. Imbagħad il-mulej wieġeb u qalli: ikteb id-dera onqoxha fuq tavlozzi hekk li jkun jista' jħaffef min jaqra għax id-dera sseħħ meta jkun waqta. Tistenna sa ma ttemm u ma tqarraqx. Jekk hija ddum ma tasal int stennija għax tiġi żgur, ma tiddawwarx ma tasal. Araħ jinfena minn mhux ruħu sewwa, iżda l-ġust jgħix bil-fedeltà tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Il-mulej jisaltan għal dejjem, iwaqqaf għal ħaq it-tron tiegħu u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja, jiġġudika il-poplu bis-sewwa. Int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Ikun il-mulej ken għal minu makkes, ken għalih fi żmien idwejjaq. Fik jittama min jaraf lill-ismek għax int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Għannu lill-mulej li joqgħod f'Sion, xandru fost il-popli l-emejjel tiegħu u li jitħallas mid-demm jiftakar fihom ma jinsix għajat l-imsejknin. Int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Alleluja. Alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwa l-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien resaq fuq Ġesu wieħed raġel niżel għall-rkub tieħu qudiemu u qallu: Mulej, ikollok ħnina minn nibni għax marid b'tal-qamar u qiegħed ibati ħafna. Għas-sikwit jaqa' jew fin-nar jew fl-ilma. Ġibtu lid-dixxipli tiegħek iżda ma setgħux ifejquh. Wieġeb Ġesu qal: Ja nies bla fidi u ħżiena, kemm se ndum magħkom, kemm se ndum nissapportikom. Ġibuli hawn. Imbagħad Ġesu għeddet bi sħiħ lix-xitan u dan ħareġ minnu u minn dak il-ħin stess it-tifel fieq. Wara imbagħad id-dixxipli resqu lejn Ġesu għalihom weħidhom u qalulu: La aħna ma rnexxilniex inkeċċuh u qalilhom: Minħabba l-fidi żgħira tagħkom, għax tassew ngħidilkom li kieku għandkom fidi imqarda żerrija tal-mustarda, kontu tgħidu l-din il-muntanja warrab minn hawn u mur hemm, u hi kienet warrab u ma jkun hemm xejn għalikom li ma jistax isir. Il-kelma tal-mulej. Fis-Salm għadna kemm rispondejna flimkien il-vers sabiħ ħafna: Int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Hekk ħafna drabi aħna mdorrijin f'dinja li nafsu switch u d-dawl jixel. Nordnaw xi ħaġa jgħaddilna xi ħaġa minn moħħna, illum nidħlu fuq l-internet, tordna dik il-ħaġa u wara 3 ijiem jew 4 issiba d-dar bil-posta. Jekk forsi ddum 15 nibdew ingergru. U hawnhekk illum il-Vanġelu u anke mod speċjali dan is-salm jagħtina sens ieħor li aħna għandna nfittxu lil mulej. U meta tfittex xi ħaġa mhux ser issiba dejjem malajr, mod speċjali l-aktar meta tkun xi ħaġa prezzjuża. Bħalma hi pereżempju r-rieda ta' Alla. Dik hi xi ħaġa li aħna rridu nibqgħu nfittxu u nfittxu u nfittxu għal ħajjitna kollha. F'dan il-proċess biex aħna nfittxu r-rieda ta' Alla, nitolbu mbagħad jitlob minna Alla li jkollna l-fidi fih. U f'dal-Vanġelu li għadna kemm rajna naraw il-dan ir-raġel li jmur ma' ibnu marit. Dan ir-raġel l-ewwel imur ħdejn id-dixxipli ta' Ġesu, però d-dixxipli ta' Ġesu mill-lider kienu medijin fit-tħassib tagħhom bħalma jiġrilna ħafna drabi aħna. U meta tkun taħseb fuq li qed tagħmel iż-żejjed ma jistax ikollok dik il-fidi sħiħa f'Ġesu. Minix ngħid bl-ebda mod li r-relazzjoni tagħna ma' Ġesu għandha tkun ibbażata biss fuq l-intuizzjoni. Imma għandu jkun hemm bilanċ. Bilanċ bejn dak li nħoss f'qalbi, dak li talab Ġesu llum fil-Vanġelu, il-fidi sħiħa, nagħmel affarijiet fidi sħiħa u l-mulej jikkollabora miegħi, u mill-banda l-oħra billi aħna bnedmin u għandna bżonn nitgħallmu minn naħa l-oħra tkelli l-kelma tal-Alla biex nara dak li qed nitlob u x'ġej minn Alla. Għax ħafna drabi aħna nitolbu affarijiet lill-istess Alla u nieħdu għalina meta ma jtihomniex. Meta dik il-ħaġa li qed nitlob lejja l-akbar ġid tiegħi u laqqas hi r-rieda tal-Alla. Għalhekk jew nitolbu l-mlej mħeġġin anke mill-Vanġelu li qrajna li Ġesu jistedinna li jkollna fidi mqar daqs żerrija tal-mustarda, fidi żgħira. Jew bdil fidi nitolbu l-mulej jidħol fil-ħajja tagħna biex ma ntaqlux iż-żejjed moħħna u qalbna ħalli jkun aktar faċli għalina ngħixu skont ir-rieda tiegħu. Fiskiet nitolbu fuq dan.
U jew issa nqum bil-wifqa biex noffru it-talb tagħna il-missierna tas-sema. Jew nitolbu għall-Papa għall-isqifijiet tas-saċerdoti għall-Knisja kollha biex is-saltna ta' Alla tibqa' tinxteret fuq l-art. Nitolbu. Ejjew nitolbu għalina l-koll biex imħeġġin minn dak li qalna Ġesu il-fidi tagħna tkompli titkattar. Nitolbu. Jew nitolbu għal dawk kollha li huma morda dan iż-żmien tal-pandemija u l-morda l-oħra kollha. Nitolbu. Jew nitolbu wkoll għal dawk kollha li qed seguna permezz tal-YouTube tad-Djoċesi ta' Għawdex biex il-mulej jieqaf ma' dawk l-aktar li huma fil-bżonn. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Itolbu bi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Glorja ismu għat-tiġi tanta Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek mulej bl-interċessjoni ta' San Dominku, isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek u bil-qawwa setana tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, wettaq u ħares bil-grazzi tiegħek lil dawk kollha li jiddefendu l-fidi. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla birfeħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Dominku, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Is-saħħa bil-erf bit-tagħlim li x'għandha u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, Qaddis tal-eżerċiti, is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-semawit. Mbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-semawit. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajb, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof Marju, l-Isqof il-Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Virginia, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġ l-Imqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa l-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħek, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam, dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħid nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ftalla li tneħid nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf tal-lam, danu li neħid nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Għal taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbuk mulej biex il-Knisja tiegħek fix-xewqa tagħha ta' rabta sħiħa miegħek titwettaq bil-qawwa ta' dan is-sagrament tas-sema li bih tqarbilna fit-tifkira ta' San Dominku. Għamel li bħalma jimxiet ħafna l-qudiem bil-predikazzjoni ta' dal-qaddis, hekk ukoll issib il-għajnuna tat-talb tiegħu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.